Kif aħna ħbieb, nispera li tinsabu tajbin, il-video tal-lum sejr rigwarda pratikament dak li għanna nistennew minnaħa tal-Inter minn issa sa kemm tintlab l-Ewropa li jkfawissu jekk dejjem l-istaġun jibqa' sejjer appuntu u sa l-aħħar. Mela, l-Inter kif għal-min forsi nesa nfakkarkom li għadna fit-ċans illi nieħdu sem fi 3 kompetizzjonijiet li huma l-Scudetto, il-Koppa Italja u t-Tazza UEFA. Nhar il-Sibt li ġej, is-Sibt 13 ta' Ġunju, l-Inter ser tilab it-tieni leħ semifinali kontra Napoli barra minn darna. Riżultat Napoli illi ser jibdew b'vantaġġ ta' gowl wieħed wara li rebħulna f'San Siro. Personalment inħoss li dan huwa l-objettiv kemm xejn diffiċli. Ġo Napoli qatt ma kienet faċli tirbaħ. Iva milna rebħa konvinċenti fil-kampjonat. Iva ġewwa Napoli fil-Koppa Italja ksibna riżultati. Biss qed nara kemm xejn diffiċli illi nikkwalifikaw. Ovvjament wieħed tagħmel nkun żbaljat, wieħed tagħmel nibqgħu navvanzaw. Finali ħansibu rebbieħ bejn Juventus jew Milan, fil-fema tiegħi naħseb li jkunu Juventus li eventwalment jikkwalifikaw għal finali tal-Koppa UEFA. Meta nġu għall-kampjonat għandna 13 logħba x'nilabu u bħalissa l-Inter jiddirli li qegħdin 8 punti l-bot minn tal-ewwel u 9 punti l-bot minn tal-ħames. Jiena l-opinjoni tiegħi hija li minn 13 logħba jien qed nistenna li sal-ewwel 8 logħbiet nkunu għalaqna dak il-post matematiku fil-UEFA Champions League li jmiss li jiġri oltre u mbagħad ikun bonus. Importanti nżommu saqajna mal-art, nikkonċentraw logħba u nieħdu dawk li nistgħu minnhom. Ser nibdew mas-Sampdoria, imbagħad jidhirli li għandna Sassuolo u Parma jistennewna. Wara li jispiċċa l-kampjonat nisperaw illi nkunu ċerti mill-ewwel 3 postijiet. Ħankun onest, nistenna li għandna biex niġu t-tielet, almenu niġu t-tielet. Għalkemm issa anke l-fatt li ħanilabu kull 3 ijiem dik tista' ukoll taffettwa diversi fatturi fosthom injuries fejn tajb ngħidu wkoll li attwalment għandna ftit ta' problemi fid-difiża bil-unika plejer li hu postu ċert minn flok ta' titolari għall-logħba li jmiss tal-Koppa Italja u appuntu Skriniar. L-oħrajn għandna xi ftit dubji fuqhom minħabba xi injuries. Mod speċjali nirreferi għal Vari Devri, għal Vari Godin u għal Vari Bastoni. Fil-fatt as it stands, id-difiża titolari li ħatilab man Napoli mistennija tkun komposta minn Milan Skriniar, Andrea Ranocchia u Danilo D'Ambrosio. Jispiċċa l-kampjonat, hopefully kif qed ngħidu bil-post ta' Champions League assigurat minn kmieni u mbagħad immorru għat-Tazza UEFA. Ħankun onest, jiena fejn tidħol l-ċansijiet tal-UEFA qed nara 3 timijiet biċ-ċans li eventwalment jollu għali huma Manchester United, Inter u r-rebbieħ tal-logħba bejn Seville u Roma. Jekk impoġġu moħħna hemm għandna biex nieħdu għandna biex naslu u marru ħafna l-bogħod fit-tazza, però u din anke qed innibata bħala twissija lil ċertu partitarji ta' Manchester United illi qed jagħmluha fatta illi ħajirbħu t-tazza UEFA. Aħna laqadna hemm għandna ċans daqskom. Laqadna hemm għandna ċans daqskom
tagħmluhiex fatta, jillejtim tal-United għandi rispett kbir, imma jekk tridu tazza, tridu tilabu l-lobit li jatfadlilkom, naf li jmiskom mal-lask fil-kwarti tal-finali, avversarju abbordabli, aħna mal-Getafe nemmen li missa tkun daqshekk faċli, imma tarmunix. Qed isemmu wkoll il-Wolves. Jista' jkun ukoll. It-tazza UEFA nafu x'tazza improfitabbli tista' tkun, biss la għadna hemm jiena nemmen li għadna biċ-ċans li nilagħbuha. Allum ser naqaf hawnhekk, komplu segwu dejjem Facebook għal dak li huma kontenut ġurnalistiku fil-paġna tagħna Antonello Sports Blog, dan l-istazzjon għal kontenut kreattiv u anki għal video logs se jibda jkollna, speċjalment wara l-lob tal-Inter u wara t-tiġri tal-F1 għal daqstant jekk għadek ma nktibx fuq dal-istazzjon klik. Iffollowjawna fuq Twitch għal live gaming li ħajkollna, għada għandna ukoll l-edizzjoni ta' mhux il-Grand Prix tal-Azerbajġan flimkien mal-ħbib tagħna l-gamers ta' Velocity Racing, għal daqstant jekk m'intix qed tissegwina fuq Twitch klik. U mill-bqija nawguralkom il-weekend it-tajjeb, ħodu ħsieb u niltaqgħu m'għandumux.